L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon ġie deskritt mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg bħala persuna li kellu intelligenza kbira dejjem lez biex ifittex il-verità. Matul diskors fil-Parlament, Bernard Gregg fakkar kif Michael Falzon minn età żagħżugħa kien għażel li jservi lil pajjiżna permezz ta' dedikazzjoni għal ħajja politika. Fejn sal-aħħar ta' ħajtu huwa baqa' iżomm is-sens ta' analiżi biex ifittex il-verità li tant kien jiddefendi. Kien sal-aħħar net ta' ħajtu opinjonista rispettat minn kulħadd. Anki jekk ma taqbilx miegħu. Anki għaliex fil-waqt dak kollu li kellu xi jgħid kien jgħidu, kien jagħmel dan mingħajr ma jonqos mir-rispett uman lejn ħaddieħor. Magħruf ukoll għas-sens ta' umoriżmu intelligenti tiegħu jew aħjar kif ngħidu bl-Ingliż il-witt uniku li kellu. Id-diskors tal-kamp tal-Partit Nazzjonalista wasal fil-ġurnata li fija l-Parlament sellem il-memorja tal-eks Ministru Nazzjonalista. Michael Falzon kien beda bil-ħidma tiegħu fih dan il-Partit Nazzjonalista flimkien ma' George Borg Olivier biex imbagħad kompla l-ħidma tiegħu bis-swit Edi Ferekadami fejn serva bħala segretarju informazzjoni. Biex imbagħad fl-1987 kien ħa fidejh il-Ministeru tal-Infrastruttura fejn wettaq xogħol impeccabbli favur dan is-settur. Fost l-oħrajn huwa kien waqqaf l-awtorità tal-ippjanar sabiex ħafna mill-poter għadda minn taħt idejn il-Ministeru għal struttura organizzata mid-direttorat tagħha. Fid-disejnijiet il-Perit Falzon mexxa numru ta' dekasteri oħrajn u miet fl-età ta' 79 sena.